Il-vuċi poetika ta' Daniel Massa hija waħda mill-vuċijiet l-aktar distinti tal-ġenerazzjoni moderna. Minkejja li kitbiet Massa mhumiex voluminużi, xogħlu huwa fost l-aktar poetikament fertili, bħalma naraw f'din ir-rokna. Poeta, kritiku, għallim u skular, Daniel Massa twilet ħażabbar fl-ewwel ta' Diċembru 1936. Daniel Massa huwa meqjus bħala figura emblematika tal-postkolonjaliżmu fil-letteratura Maltija. Il-kontribut tiegħu ma kienx biss akademiku, imma Daniel Massa ħasem f'diversi ġabbiriet ta' poeżiji bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż u nistgħu ngħidu li l-poeżiji tiegħu huma rappreżentattivi ħafna xogħlijiet tiegħu huma rappreżentattivi għal poeżija moderna f'Malta. Daniel Massa huwa l-awtur ta' żewġ ġabriet distintivi, Xibka Tullis, ġabra ta' poeżiji bil-Malti li ħarġet fl-1989 u l-ġabra ta' poeżiji bl-Ingliż Barefoot in the Salt Pans li ħarġet fl-2015. Daniel Massa huwa meqjus bħala kittib bilingwi għaliex mhux biss kellu l-ġabriet tiegħu imma ħasem ukoll f'antoloġiji oħra kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż bil-poeżiji tiegħu. Forsi din hija xhieda ta' poeta li l-ħiliet tiegħu mhumiex limitati għal lingwa jew oħra, anzi is-sensibilità tiegħu timraħ fiż-żewġ lingwi mingħajr konfini. Naħseb li dan huwa eżempju ċar ta' bilingwiżmu f'poeta kapaċi fiż-żewġ fil-Malti u kif ukoll fl-Ingliż. L-ewwel xogħlijiet tiegħu deru fi kwartett, ġabra ta' poeżija li ħarġet fis-sittinijiet flimkien ma' Victor Fenech, Oliver Frigieri u Charles Vella. Dawn kienu poeti li bdew jaqraw xogħlijiet minn letteratura Amerikana mill-Ingilterra u bdew jiġu influenzati minn kittieba bħal T.S. Eliot u Ezra Pound. Bil-qari tagħhom u bil-kitba tagħhom rridu allura nies bħal Daniel Massa u l-kontemporanji tiegħu rridu li jagħtu nifs ġdid lill-poeżija Maltija. Bħal kontemporanji tiegħu Massa ppreokkupa ruħu bil-qagħda politika kif ukoll bil-qerda tal-ambjent naturali f'pajjiżna. Fil-fatt Oliver Frigieri fl-istorja tal-poeżija Maltija iqis il-poeta modern bħala l-aqwa ekologu. Jiena naħseb li huwa kumment f'waqtu għaliex fil-fatt nies bħal Daniel Massa, il-poeta modern kien qed iħares fl-ambjent il-pajsaġġ bil-kelma tiegħu, imma fl-istess waqt ukoll kienet qed jitgħallem il-kelma u l-lingwa li kienet joffrilu il-pajsaġġ Malti. L-imġiba lil Mary. Ix-xemx tila ras maqtuwa fuq il-bajja tal-imġiba. L-impenn jobrox fil-arja fl-imsaren, ikejlu mill-imġiba sal-imxaxa jfasslu u ikejlu il-mara sabiħa ġo mansab mal-giren jieħdu l-linni lemħithom. U rat ġimgħa qabel waslu jitmejlu mal-moxa is-snin tal-bulldozers iċartu eruq il-ballut, jinfirxu 9 sekli, sa jilħqu lajn tal-bdiewa jissru jabbu metes ħawħ u tuffieħ fuq il-karrettuni taż-żmien niżlin jixxenglu lejn il-baħar. Stħajlithom sal-qiegħ ġo demma f'għajnejha fil-għaxija mill-għoli ħolmithom. U l-bdiewa qed jagħmu dwieli ġo raqa ħamrija fil-qrieten. Li jispikka f'Massa huwa r-ritorn lejn reġjuni primittivi li jwettqu l-eżistenza tiegħu. Dan huwa ritorn li ħafna drabi materializza l-eżerċizzju fiżiku innifsu tal-hawn. Din l-attività tippermettilu biex fqih il-baħar josserva dawk il-fenomeni li jiġbdulu l-attenzjoni u jikteb dwarhom b'mod konkret.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.